vagina, ora jim ora. Għaddi ġima għora, ġima għora, ġima għora. Isma, dejjem naqorbu li jissajf, ġiviri, aħna nkunu ħerħan. Għadda tajtni li? Kif rriċ, ġajna, ġajna. Għax, kultant bada bxinti kuna ekka ekka, ansjusi jisu biex jibda. Għuna raw il-timer tijela, u kif joħroċ il-timer bubum, noħroċu għaz dawna ħna. Xaxi ħabib tijaj. Mim marajt tibda timer, man somma. Isma, illum għanna l-minmana, għanna l-Mr. John on the right hand side, hemm huwa. Hybrid John. Hybrid John, hija. Hybrid John. Għandek xi hybrid għalina John. Għali, illum mhux hybrid, illum xi ħaġa oħra. Illum ħanatu kik. Imma insomma milli qed li xorta tajta dik it-tawwiġa kif dejjem intu. Dejjem intu dik in-tawwiġa. Isma, nafu li tkunu ansjużi għal il-biċċa xogħol ra ħa ngħidilkom. Ovvjament telefouting question tal-lum. Mill-ħalib tal-liema annimal huwa magħmula il-ġobniet Rockford, feta u manċego. Tan-naġġ, tal-mos, jew tal-baqar. Tinsewx kull SMS tiswa 58 cents u tridu batuh fuq 506-150-16. U bħal dejjem ovvjament ikolkom premijiet, nafu li qed tixħala u tgawdu mhux ħażin bihom. Ġol oħra baħna xaraban kux vera, diġ dil-ġimgħa qed irrabħu ikla grazzi lil Aaron's Vault tal-ħnejn in-nies, voucher mant Maple u hamper bi prodotti President valur ta' 82 euro, mhux xajt, ġifieri nisparawhom hedi. Dita xarabank ċajt jena jolema. Jumma fimtix ta' xarabank. Isma parti ċajt kollu ma. Hemm iktar regali, hemm iktar regali u sempliċiment morru fuq il-Facebook page, tiċċu l-paġna tagħna dajn ordixis. Ixxerjew ritratti, għamlu like, li tridu, basta nkunu nafu l-edin hemmhekk u għadin titlu magħna mbagħad biċċans biex titlu water heaters, microwave, hampers. Il-valur totali ta' regali għal tilġimgħa hija ta' 252 euro. Isma, ma tqajx ħadd ma' water heater, water filter naħseb il-tgħid. Il-filtru naħseb. Naħseb water heater għadu ma tqax miegħu però ti oħra qiegħda fil-lista ta' ma' xara bank ġieħi. Hemm xara bank xirfu bil-water heater. X'aġa tal-ilma, ma x'aġa. Żdaq fl-ilma, żdaq fl-ilma. Isma' minn ħajibda minnha? John, jiena xejna. John ngħidilna t-taħlita tal-għandek. Komplikat jiena. Pratikament ser nagħmlu verżjoni tal-torta tal-ġobon, imma li jużawa popolari ħafna fil-Balkani, pas-Serbja, Rumania, wek. Jgħidu la gibbanizza, ħantu għad dik id-daqxej ta' twist Maltija, ħan użaw il-ġbejnit friski tan-naċ. Nista' nibda ġifirina, mela kollox fidejja, alright, mela, għanna il-ġbejnit hawnhekk. Li ser nagħmlu, ħanamlu it-taħlita tal-ġobon l-ewwel. Imbagħad nurikom kif ser naqdu kollox flimkien biex inlestu t-torta. Mela, daw qattartom mill-ilma ovvjament għax inkella jkunu ħafna likwidi u ma jkollhomx dik it-texture sabiħa. Magħhom ser inżidu ftit feta, għandna l-feta ċisa hawnhekk. Jiena farraktu ftit biex ovvjament ma jibqax dawk il-lamps kbar. Magħhom ser nitfgħu ftit xibt li huwa dil għal min ma jafx, però xibt ngħidulu bil-Malti. Mela, kif ukoll issa ħanfarkuhom ftit qabel nitfgħu il-bajt. Diħa tiġi ftit likwida għaliex imbagħad ħan użaw il-filo pastry. Ħalli naqdu kollox flimkien, issa taraw flimkien kif se naqduha. Hija mod interessanti kif tagħmlu torta tal-ġobon, jiena pruvajta darba u ma nerġax immur lura l-laġina, ġifieri oġbitni ħafna. Mela, wara li nagħmlu il-ġobon, ser nibdew inżidu l-affarijiet likwidi flimkien. Issa, hawnhekk għandna ħames bajdiet. Jiena ħanħabbathom bil-lest ħalli ma jħabtunix wara. Mela, hawnhekk għandna l-aħħar bajda. Dejjem importanti jitfgħu il-bajt għalihom mhux mat-taħlita biex hekk ikolkom xi bajda forsi ħażina ma tarmux kollox biex ngħidu hekk. Mela, ħanħawltuhom ftit hekk. Jiena ħajkolli naġġel ftit biex nurikom il-proċess kollu għax il-proċess huwa ftit.
Mux twil ta' emma ta' jeb li tkunu ta' fuxat namlu. Mela, ħanamlu l-bajt mal-ġobon. Issa, maħħom ser nżidu għanna plain yogurt. Għanżidu kollu. Mela, din biex jgħadu dik il-konsistenza kremuza l-taħlita. Kif għattilkom ħatiġina ftit likwida, pero tinkwetaw xej ħajjena għad kollox. Issa ser nżidu wkoll ftit ħalib kif ukoll ftit il-ma bil-gass. L-ilma bil-gass ser tiegħi dik il- jonfu ħajru tiegħi dik il-texture naqra airy kif taqbad tajq arjuża. Tiegħi l-arja. Eħe tiegħi l-arja minn ġewwa. Mela, ħanżidu ftit ħalib. Kif ukoll l-ilma bil-gass. Issa importanti titfawx ħafna għax trid tiġi likwida, però mhux iż-żejjed, għax imbagħad jekk tiġi żejjed ma jaqgħadx. Mela. Issa, hekk lesti intu ftit bżar. Issa, melħ ħantija ftit, però teżaġrawx bil-melħ għaliex il-feta huwa mielaħ minnu nnifsu. Inkella tiġi mielħa żejjed. Mela. Mela din it-taħlita ħanħawtu ftit. Issa. Jenna kif qed taraw il-feta jibqa' b'dik indaqxej biċċiet ħalli ma tiġix kollha likwida, jkun hemm dak il-biċċiet tal-ġobon. Li ser nagħmel ħanżilla ftit ħalib oħra. Hekk. Issa. U hekk ħammixt il-bank jiena vera klamzi. Issa, ħanqegħduha għall-ġenb ħalli niftħu il-filo pastry. Issa, nimsaħ daqxej il-bank ħalli ikonna fejn naħdmu. Issa, nisperaw li ma jittantawx. Daw, peress li huma fini kultant. Jittuk dik il-naqra kedda, pero l-importanti... Ma mil-sew għal-lejta mal l-importanti ma tiftħuħom xafna qabbel għax inkella jinxfu u jkollkom il-problemi akbar. Issa, naħħu l-sticker. Sikkina, John? Sikkina, jgħal, naħseb ma seb batta, da. Le, mandiġ dwija. Xħat kun għetta għamil bija l-filo? Issa, l-filo li ser namlu, vera mot interessanti, issa. Ser niftħu żewġ sheets xtajdilhom. Saffi, u żewġ tal-ġina. Ħalli nagħmlu la l-bażi tagħha. Issa mbagħad. So ħadkun qed tiksi t-turtira bl-ġina. Se niksu t-turtira. Imbagħad li ser nagħmlu tista' tagħmilhom saffi saffi bil-ġobon u bl-ġina. Però jiena ħa nurikom mod iktar faċli u li nippreferih ukoll. Mela li ser nagħmlu. Ħanaqbdu issa di jiftetu imbatta. Joħra bil-kontra issa u ta' t-tifili. Ħannuża għal annofs din mhux problema. Importanti li tagħmlu żewġ saffi għal taħt ħalli ma joħroġilkomx il-ġobon. Kulkom qiegħ hekk. Mela, għandna waħda hekk. U oħra l-kontra. Issa da għandna t-truf daqsxejn twal biex imbagħad taqleb. Naqilbu kollox fuq ġewwa. Għal-ħaddila saffi bej waħda oħra xarabhom jew? Daw. Għal-qih minn bżonn għax il-qih issa jixxarab ukoll bil- Tara l-wiċċ biex ikollhom dik. Issa l-wiċċ eżatt li ser nużaw. Ħanagħmlu ftit. Issa hawnhekk għandna ftit butir ħallattu ma' ftit żejt taż-żebbuġa ħalli konna biex nagħtu dik il-lega x'tajdilha. U koll il-butir ħajjejn ħafna għat-toma. Il-membrane taħħa. Il-membrane taħħa, eżatt. Deħantuwa. Għaxek. Issa, għawek li tagħmilha differenti u koll minn torti oħra, għaliex il-mod ta' kif se nagħmlu l-ġina, u naqra differenti, mela. Għandna l-ġobon hawn. Issa kif għattilkom tistgħu titfgħu ftit ġobon, titfgħu saf, terġgħu ftit ġobon. And so on. Però li ser nagħmel hawnhekk ħankunu naqra messy bl-Ingliż. Ħanaqbdu biċċa biċċa. Ma jimportax għax jitqattaw. Ser nitfgħuhom fil- Issa tistgħu tużaw idejkom però nippreferi kieku ma nużax idejja għaliex hu daqsxejn
ikun għawis ta' sit bil-Malti. Mela, nitfawomek u nibdew namlu ballun, ballun, ħdej xulxin. Dan, li se jikrew, ħajamil il-ġobon bejn laġina. U laġina ser taqqat kollox fl-imkien. Mela. U li jifdallek fil-ġazzidu, da? Issa, li jifdall, imbat nitfaw fil-wiċ. Nifirxu fuqa. Nifirxu fuqa, imbat kem nattu kollox fuq xulxin. Nagħtu ftit butir u nitfgħu fil-forn. Eżatt. Aħseb għandha 35 40. Jien inħobb intija ftit narbati biex ma tinħatafx. Issirlek bil-mod. Eżatt, ħalli ssir tajjeb minn ġewwa, inti xi ntara li ħmaret sabiħa fuq ovvjament imbagħad toħroġ. Toħroġha mill-forn. Naħseb urejtkom il-metodu kollu, ħanaddu issa għal nil u x'hekk. Iva, fidejn nil. Fidejn nil mela. Thank you. Proset, mod interessanti kif nagħmlu dik id-daqsxej ta' tort hemmhekk. Jien sarattant ħan nibda wara l-platti tiegħi, l-lum ħan għamel pratikament dak nidu starter u l-main course, ħan għamlu klass ħiħa, dejjem naħsbu fis-sħabna li jiġu bil-ġu hawnhekk allura. Jien għandek id-deserta minn għandi sieħ, bidha. Ekku, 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 ekku. U joħod li ħsieb ġifieri. Ġon għamlinna l-mal-kafe. Mela. Mela. Ħan niftaħ dan il-koxox jew drumsticks tat-tiġix tal-kat għan uża drumsticks. Għanħaltilom il-kari. Tajjeb, għantijom il-kari qed nuża mild kari, ta' ġifieri. Għamilhom jħarqni. Għantijom ikwetax spices, però nuża u mbagħad il-curry paste. Ekku, mela, għanħallatom ġol-borża stess, praticament. Tajjeb. Issa, għandi borma d-dejja. Tisħon hawnhekk. Għanitfa' Mittiġiġ. Diriġa għedin bil-lega tajjeb tal-kari għalix ħallattum fil-borza stess. Palma tafu, meta tħaltu l-kari, jekk missuħ bidejkom, tamlu l-isbaħ ħalli l-kom tletsija tajjeb tireġ jirħa ta' kari minn idejkom, jekk tamlu għa ġuġun kontenitu. L-istess jibqa jirħa ċisfar, allura kif għamilna? Armenija, ma barra bid-daq, xaħseb għabib tijaj. Grande, grande. Ja, grande, grande, u grande. Grande. Jienek tgħidli grande, inti daq sekk, tal-lajk nis-sema. Issa, għandi daq xej. Curry paste ukoll. Ħatamil li ros magħhom li. Ija ħan għamlu ros ukoll għal Aaron. Jiddispjaċini għal dawk ma jieħdux pjaċir bir-ros imma Aaron irid ir-ros. Ikollna nagħmlu ross. Grazzi li. Is-sema qed taħdem. Tajjeb, mela. Ħanqattraq xej ta' basla kubi kubi il-għaliex Aaron hekk hobba. Ħabba snini. Isalti ħabba sninu. U xifwi ħaw ta' kari. Jekk ma tridux qattaw kwadri. Tamra mhix gwar ħafna da. Paċenzja. Tamra mhix gwar ħafna xi għajjuni, eh? Mela. Ħaltu ftit u ħabba li Aaron ukoll uħobbu pikkanti. Yes, please. Ħara rġa' ngħinu b'daq oħra ċili. Daqs nofs metru ċili. Għalix sejr naqron id-deċida li jrum irrit ix-xol pikkanti. Titnejt dek sigritni? Taf li qed nagħmel chicken curry jien ukoll. U ejja vera? Ejwa ta' ma' differenti ti. Tiegħi mhux bir-ros bekk labtek ir-ros. Tiegħi bil-qara ħamra. Ejja. Mela. Anqalleb. Hemmhekk. Tiex tgħidli tajna il-curry suwa kien ħobbhom. U jina li għakarri jirrit ikun karri, ta' jina biex nċajtet li kam li għahra. Ma' vera li titi għem il-karri f'karri. Ejja, jankor uħobu daċċej pikkanti. Un uħobu daċċej, nżom bħal kollox għafna drabi ta' rani, metan sajda, kida xej ta' frutti, għandha ħal il-kokonat fiħillum. Uwejja, vini, anka jenta. U koll? Ejja, ta' bil-kokonat milkin. Jina sarattant, id-fajdaw il-lum akoni għaw, u jibdaw jgħalu li xtaħħonu saħħom, fittin riċetta. Il-verita. Nura, fajtom u jisiru. Għalissa ħieti għaj, u importanti ninkessfom fatti għandi ħabib tijaj għaraj u t-lissi bi kessaħom li daċċej. Bix un badin kun nissani mli għom bil-kwit. Mela, u maħan għamil daċċiċiċ, għal deqjem n-tuħri kid daċċej ta' t-sira ħafifa. Għajjeb t-xwita minn kull naħa. Jek taraw li għaxej xot t-zzejjed, għanajnu b'naqra zejt. Jow zejt jon kella butir. Jep. Mejnu b'daq xej mela. Ifuħwis il-karini. Ija. Jieċon anki meta tużax il-arinċ jew hekk miegħu. Grazzi, grazzi.
Mera semmek. Aħjar minnu. Middaħna għassu. Isma daċ, isma daċ, nax għalli għaw. Ek, kwit, kwit. Nix nejnek smajtu, ma nipreferi namel ta' parsi ma smajtu. Ejjani. Ej, batani, jgħarek. Ma jgħideru għallin għas, jgħid naraw għenni, l-mem sħaba. Le, għalmen, u għesad, għajna naraw il-xulxin. L-lum bombani. Ġejk suħatu. Mela, serattant, mela, dak għaddi il-kari jemmek. Fajt. Bor muħra u li ħanamel u ħanamel il-ross, għax palmettilkom, seħem naru nirtil il-ross. Ek jgħu zbokni. U paċenzja. Għan sajjar daċxej ta' xalot u tew. Għan li zewġ bibiet manni li? Middeċidejt li ma namilx. U paċenzja. Basta. Tijaj. Għan tijaj daċxej kaxu naċspero kon tijina. Għol maħħom. Mela. Għan sajjar fil basta li tew bil-mot emmek. Għan zid il-ros għan usa bazmati u għan dir il-sof għan nifna kompensajru emmek. Pero minn għandi għal-mal ħabib tijaj Aaron. Imo għajt nħazin. Għajt nħazin. Għajt għamil il-ross bla zbit. Ma jistax nifmek issa. Mela, jiena tilkom li ħankun għatnamil il-kari, pero mux ħanamlu għal-issa. Il-kari ħatkun it-tieni riċetta tiegħi. Ħanibda b'riċetta. Ta' ġina ta' ċikkulata, din l-ġina għamilna sim li taħħa. Ftit ta' żmien ilu naħseb sa gerb b'naqra żmien, naħseb żmien il-miliet kien meta kont nagħmilha. Insejt eżatt, insejt. Ma ftit tal-ġimgħa ilu għamilna din riċetta ta' ċikkulata prattikament hija ġina ħelwa ta' ċikkulata, din li fija differenti nieħdem ta' tid-darba bl-icing sugar. Hawnhekk għandi 150 gramma butir flimkien ma' 150 gramma icing sugar u ħallejthom iduru bl-istess mod bħal meta qed nagħmlu cake bil-pala u nagħmlu cream method. Imbagħad ħajkolli bżonn żewġ isfra tal-bajt flimkien mal-kumplament tal-ingredjenti l-oħra li huma 180 gramma tqiq, żewġ tliet imgħarif kokkodina u ftita essenza tal-vanilla. Mela ħan nisseparaw l-isfar tal-bajt li ħankun qed nagħmel hija riċetta ta' torta ta' ċikkulata bil-karamella mielħa. Fil-fatt, fuq in-nar ma' ġembi hawnhekk qatt għandi l-borża ta' zokkor li ħallejt għadija fil-fatt. Għadni kemm iżint 300 gramma caster sugar flimkien ma' 200 millilitru il-ma' kiesaħ u ħallejthom isiru hemmhekk sakemm intella l-karamella. Fil-borma ta' ma' ġemba għandi diġà il-butir li dewwibt għandi 100 u il-karamella. 140 gramma, għandi 140 gramma butir li dewwibthom u dawk ħajkunu flimkien ħajkunu qed jagħmlu it-toffee sauce ta' ġol għaġina. Hawnhekk il-ħaq sajjar anka torta li ovvjament qed tissajjar baked blind, jiġifieri vojta mingħajr il-mili għaliex din issa tittintela bil-kiesa. L-istess ħin magħkom qed nagħmel anka biex nerġa' norikom kif nimna l-għaġina. Nfakkarkom li hawnhekk li il-butir u l-icing sugar żidna l-isfar tal-bajt, hawnhekk għandi tqiq miżun u ħanżid dawk it-tliet imgħarif kokkodina li għedtilkom iridu jġibu din l-għaġina taċ-ċikkulata. Nfakkarkom li dit darba l-għaġina li tajkom taċ-ċikkulata hija magħmula bl-icing sugar. Daqsxejn iktar radba għall-kannoli kellna bżonn ftit iktar jibsa. U hekk għandna it-taħlita tal-kokkodina u tqiq lesta b'dan il-mod fi nofs minut oħra ikonna l-ġina ta' ċikkulata li qed nagħmel bl-istess pala qed naqla l-butir minn mad-dawra. Issa nżidu l-butir u ċikkulata għaw it-tqiq u l-kokkodina ċikkulata u mbagħad naqdu l-ġina. Ftit ta' sekondi bil-magna ħalli l-ġina ma tibbissinniex ħafna ma tiġix tqila. Sibtek għad twaqqas kien kien sieħbien. X'nagħmel? Libta ġismu. Kota t-istenna skikken nizlin. Bisser jeta. Xuħat għan t-lessek bħal-water heater di. Mela, il-torta kif għedtilkom missjura ta' ċikkulata l-karamella waslet biex tibda tali, hawnhekk għandi, mhux biex tibda tali, biex tasal fil-kulur li nixtieqha jien. Għandi l-krema friska li ħanżida mal-butir, għaliex imbagħad la darba l-karamell tieħu l-kulur li nixtieq jien dak il-kulur debi tal-karamella l-ġibna l-esta. Imbagħad inżid din it-taħlita ta' krema u butir fuq il-karamell. U dik irridu nistennu għatali. Qabel din tali ma nistax inkompli ħlief li naqbad il-parti l-oħra tar-riċetta. Għedtilkom ukoll li ħadkun salted caramel, issa importanti li t-tip ta' mel li tkunu din tużaw ma t-tamlu tip ta' riċetta.
jien ħankun qed nuża dak li jissejjaħ fleur de sel, li hija l-iskorċa meta intom tħarsu lejn is-salliri, jekk itmorru taraw dawn is-salt pans bħalmemm m'għawdex pereżempju, taraw li jagħmel dik il-kiss jagħmel ħirqieqa fil-wiċċ meta l-baħar jitla' u jkun hemm dawk il-salt pans. Din hija l-kissja tal-wiċċ għalhekk tissejjaħ il-fleur de sel. Il-qoxra prattikament verament fina tagħmel diffiċli norilkom fuq il-kamera, imma hekk taraw mhijiex ħoxna. U t-tajjeb tagħha li meta tikdima tikkrakkja ikollok dik mhux il-biċċamel ħoxna iebsa imma verament biċċamel delikata. Mela, li kont se nagħmlu il-ħalib il-krem u l-butir lesti, il-karamella joqgħod se dawk iż-żewġ minuti li kont se nagħmlu l-lesti ganax għaliex li ħajjiġriw impoġġu il-karamella fil-qiegħ tat-torta tidħol fil-friġġ għal 10 minuti wara li tissettja l-karamella intuha l-ganax fil-wiċċ u nħalluha tissettja b'kollox. Issa l-ganax għamilniha kemm 3 miljun darba. Sempliċi equal amount of chocolate and cream. Niftħu l-krema tagħli u mbagħad inħaltu l-ċikkulata skura ġo fiha. Iċ-ċikkulata tal-ħalib u ċ-ċikkulata bajda jieħdu ratios differenti. Ovvjament il-fat contents tagħhom huma differenti allura l-ammont ta' ħalib li jkollok bżonn jew krema biex tagħmel il-ganax huwa differenti. Mela jiena min-naħa tiegħi preparazzjonijiet għandi, jiena naħseb jekk tridu nistgħu morru r-riklami, ħalli mbagħad taraw anke t-torta lesta u meta jkun hemm is-sliili nerġgħu anke nibdew bil-chicken, bil-chicken curry. Hemm morru r-riklami. Mela, merħba lura. U kif għattilkom, kont qed nagħmilhom ishom boċċi-boċċi, tfajna ħdej xulxin, poġġejna l-komplement tal-likwidu fil-wiċċ u għattejna kollox bil-filo pastry u qed ngħadduha bil-butir u biż-żejt biex taqgħod kollox flimkien u teħmarilna. Issa ħa nitfgħu fil-forn imbagħad nurikom ir-riżultat iktar tard. Ħnadduha l-Aron. Mela, grazzi, fil-fatt labt li nkompli ftit jiena għaliex it-torta pratikament wasal il-ħin li nimliha bil-karamella. Il-karamella hija pjuttost temperatura għolja, allura oħdu vera attenti li għamilt dik it-taħlita tal-krema u l-butir li kelli separata ferrajta fuq il-zokkor u bat ibaqbaq ħafna, letteralment il-borma kważi faret. Ħalluha ssir issa dawk iż-żewġ minuti. Mbagħad inferraw it-tofi ġo t-torta. Din issa rridu nistennew li ssir. Kieku aħna m'għamilniex dik it-taħlita tal-butir u l-krema, kieku l-karamella letteralment kienet tiġi qiebsa ħafna. Hekk dan il-mod ħajkonna tip ta' tofi. Il-butir u l-krema fiż-żokkor jagħmlu dak it-tip ta' effett. Jekk insib il-melħ u għalħin illi nżid il-melħ. Hawnhekk qed nagħmlu dak is-salted caramel. Dika titwarrab, mur fil-ġem, ħalluha tissettja u morru għar-riċetta tat-tiġiġa, riċetta tat-tiġiġa li għattilkom. Tieħed tkun bil-kari imma ftit differenti mhux ħażin minn dik li qed jagħmelni għaliex ħankun qed nuża l-qara ħamra li ħanservija mat-tiġiġ u jiena did-darba ħankun qed nuża s-sidra tat-tiġiġa. Hawnhekk għandi sidra tat-tiġiġa, għandna l-bżar u l-melħ, għandi wkoll xi spices, f'dan il-każ ħajkunu il-kari, il-paprika u ċ-ċili. Iżda mbagħad ħankun qed nuża il-coconut milk. Il-coconut milk ħankun qed nużah biex għalissa nkun qed nimmarina t-tiġiġa biss. Idealment din ir-riċetta tibdewha mill-lejl ta' qabel ħalluha toqgħod fil-friġġ it-tiġiġa fl-immarinar li ħankun qed nagħmel u mbagħad sempliċement kemm tmur fit-taġen mingħajr. Ovvjament il-likwidu jinqel għat-tiġiġ u mbagħad il-likwidu imur fuq it-tiġiġ u jkompli tektek biex tinħoloq it-salza. Bħala kontorn magħha jien ħankun qed nuża kif qed tilkom il-qara ħamra. Il-qara ħamra mhux ħankun qed nagħmilha xi tip ta' ros, imma ħankun qed nagħmel bake fil-forn għaliex din hija riċetta għabbażi ta' coconut milk. U il-coconut milk huwa alternattiva għal xi krema jew għal xi ħalib. Allura b'dan il-mod qed nagħmlu riċetta li hija anke adattata għal x'ismu għal minu bla lattosio. Mela, hawnhekk għandi t-tiġiġ,
ħanibdew issa nħaltu l-spices fl-imkien. Għandi il-paprika, il-curry. Għawi, jena mluħani? Għawi, jata, insomma, għafimni, il-lum għaw tijek, għawi, ġiviri. Mla tijek extra strong. Ġiviri tijek tistad zomma da' xej. Le, jaw sew jaw xej. Ek. Jena ċili drajet, mżar. Aħnek. Il-coconut milk. Għadu attenti li f'dan il-kas kuna tizin tużaw coconut milk li mhux ħelu. Għaxaw minnom li kunu diġa ħelwin u intom ma tridux dak. U hawnhekk nitfgħu it-tiġiġ jimmarina fit-taħlita tal-curry. Miegħu nista' nżidu ftit meraq tal-lajm, rajt il-lajm hawnhekk u ftit anke kosbor frisk, għandi l-kosbor frisk ukoll. Ħadd minn għani. Jekk trid għaw biċċa lajmara għax għamilt naqra mal-ilma jiena. Eżgur imma tkuk ħallejt li tal-koriander. Le, sabiħ hemm jom naqra weraq sbieħ. Mela. U dak huwa l-koriander. Illa ħajkun qed jimmarina t-tiġiġ. U dik ħalluha fil-friġġ kista jkun overnight. Malajr se nkun qed nagħmel bil-qara ħamra, nkun qed nuża l-istess coconut milk. Nkun qed nuża basla u tewma flimkien ma' biċċa kurrat għandi l-qara ħamra li ħajmorru fit-taġen jinqlew ma' xuxin naqadhom bil-coconut milk intuhom dawk iż-żewġ bajdiet u ftit ġobbon parmiġġan maħkuk l-estejt iċriki hawnhekk biftit butin, mhux butin, nfakkarkom li din hija riċetta mingħajr lattożju allura telliktom biż-żejt. U t-taħlita tal-qara ħamra li ħankun qed naqqad bil-coconut milk. U l-bajt tmur fi ċriki u dik titlaq fil-forn. Ħan ippreparaw da' xejjin f'dejk nil. Iva tam, iva. Mela, jiena sar attent il-ħadd fajt hawnhekk ta' ġen għaddej. Biftit basal u tew. Bat il-lowonis, ħankun qed nimla, x'qasettilkom u ħsadkom biha din ewwa. Ħankun qed nimla daw il-lumakoni. Bdejt daqsxejn ta' basla u tew majsik u qattajt daqsxejn ta' ċerna jew perċ u gambli. Nfaħħhom hemmhekk isiru issa lew iża mejtu narbax u issa qollejtlu biex jibdew anki jieħdu daqsxejn jkollu. Għandih daqsxejn melħu bżar. Tajba. Tajjeb wisq. Għandu ħdik it-taqlib hemmhekk sa kemm isir. M'hemmx għalfejn nixfu, tajjeb. Issa, għandi ftit xibt ukoll. Ekku. Nsiduh. Miegħu. U nqalbuh ukoll. Sirat tant, jiena hawnhekk għandi għaddej. Tara ħafna affarijiet. Għandi t-tiġiġ li tajtu l-istokk miegħu. U din ħalli ħietek tek hemm isir. Ukoll l-istess stokk użajt għall-arroz tal-miegħu. Nak fl-aħħar parti għandi spiċċaħhom bad biċ-ċili, għandi l-korjander hemm għalih, għandi l-spring onion, cashew nuts u coconut. Ġi dawk għaddejjin bil-mod. Fil-qalb jkolli nżidlu żbib għas erbi għax ma nafx nagħmel bih. Mela, dak nagħmlu xejn spazju nagħmlu ħadd in-naħa. Għandi kazzola żgħira li dewwibt il-butir fiha. L-istess ammont ġi jekk tagħmlu 50 gramma butir, nżidu 50 gramma iq magħha. Tajjeb. U għanħawduha qed nagħmlu dik li ngħidula ru. Tajjeb ġieli għamiltuha. Bħal meta tagħmlu bexamella. Nafuha di, kemm il-darba minni ha il-bexamella. Però dal-każ mhux ħankunu nagħmlu bexamella, però ħankunu qed nagħmlu velut. Velut hija simili ħafna. Però flokkan tuha ħalib ħantuha l-istokk. Tajjeb mela urru nkunu nsejru għadha xejn iktar. Nidula blond, jiġifieri flok tibqa' qed nitkellem ja ħassan. Dermani. Ajdli. Serraħ rasek ta'? Alright. Sibtlek. Sibtli. Żbib. Alright, tajja. Tajja, palmenu xejn. Ħatagħmel l-żbibni. Jkolli nagħmilu l-żbib. Mela, isimawni, ħudun għapacenzja, skużawni għall-interruzzjoniet, nitlobkom titfulu l-mikes, tajjeb, għalli meġa xie t-kellem, jek jistajkum. Reġu dar li ni. Unneħuħ minn fuq il-naru kol. Ej, għaw! Stadam li tuffiħa minn flok l-sbi. Mela, xħana mel-bieħ. Mela, ħanżejt l-istok li jettilkom flok
ħalib. U jekk eżempju żidna 50 gramma butil u 50 gramma tqiq, 100 u żid, naqs nofs litru stock. Ekku. Dak hija par-riċetta bażik, però mbagħad jew taraw jekk tridux iktar maqgħud jew iktar maħlul u tajjeb li stock iżiduh ikun sħun. Ekku. Ja, irridu pjuttost likwidu. Mela, hemmhekk dak sar ukoll, inneħu minn fuq in-nar. Xejn fuq xi x'ħan nagħmlu? Paċenzja bija. Nkun nagħmlu hemm, għaliex m'għaliex nagħmel ħsara għall-bank. Mela. Issa, jidher li qed jassorb mhux ħażin, qabad jibda jintraħab. Tajjeb, mela għandu ħdik id-daqsxejn oħra stock. U biex intuh kremuż, issu jew ittuh krema jew nkella fil-każ tiegħi li ħanagħmel jiena ħanejnu bi ftit. Trab tal-ħalib. Ekku. Inti ħesu da sewċi magħrif trab tal-ħalib. Ankompli inħawwad biex jiġi sos kremuż l-istess ħin huwa magħmul mill-istokk tal-ħus stess. Rikkomendi sewni beġamella, però imtella bil-bażi tal-istokk tal-ħu. Dik it-taħlita ħana ħatab il-kotta u ħanibda nimla salattant il-lumakoni. Però naħseb John għandu xogħol xejn dinna, u John? Ija ta'. Mela. Hija daħla tal-aħbarijiet ngħid. Diġà bdejt ħalli nlaħaq nagħmel kollox. Mela li għamilna, insomma, ħanejdilkom ser nagħmlu. Pratikament ser nagħmlu ravjoli l-forn. Hemm min jgħidilha ravjoli lasanja, jiena nħobb ngħidlu ravjoli l-forn għaliex fl-aħħar mill-aħħar huwa ravjoli. Mela, da ta' malajru koll, ġifri kull mandkom bżon, jiena qed nuża cast iron pan u hekk biex nitfgħu fil-forn literalment kif inhu b'kollox, ġifieri m'għandekx bżonn taqla' affarijiet żejda. Din ngħidra riċetta ta' malajr. Ta' borma waħda. Ta' borma waħda, eżatt. Mela, li għandna hekk għandna ftit kapuljat ma' ftit salzet malti u żidtlu ftit dry garlic, tista' tużaw anke dry onion. F'dal-każ qed nuża dry garlic. Miegħu ser nużaw ftit sugo jew polpa tat-tadam. U nsajruha għal ftit tal-ħin. Magħhom ser inżidu wkoll ftit beżil, ħabaq u xekk. Ekku. Mela. Tistgħu tużaw il-frisk kien ħanuża dry għaliex nara wkoll peress li r-riċetta ta' malajr nara dry joħroġ iktar flavor. Mill-frisk. Mela, issa li ser nagħmlu. Għandna r-ravjul tistgħu tħalluh friżat għaliex da ħajsir kollox fil-forn. U laqas għandkom bżonn tagħluh minn qabel għaliex ir-ravjul kif qed ngħidilkom ġol likwidu tas-sos tiegħu stess se jsir. Issa, jiena ser naġġel ftit, din tistgħu tħalluha tek-tek għal 5 minutes to 10 minutes sakemm jaqdu kollha flimkien, però għal-raġuni ta' ħin jiena ser nurikom il-proċess naqra maġġel. Mela, li ser nagħmlu. Ejja ngħidu li għaddew 5 minutes minn fuqha, li ser nagħmlu ħantellgħu ftit it-salza. Ħantellgħu nofsa. Hawnhekk. Ħalli issa ma noqgħodux naqalgħu platt ieħor ħanitfgħu kollox fuq dan il-platt. Mela, ngħaddu għal hawnhekk, ħalli nurikom ser nagħmlu. Mela, talza qiegħda hawnhekk lesta. Issa, ħanibdew bir-ravjul. Tħalluh friżat kif għadtilkom, jiġifieri hemm bżonn tħolluh għax ħajsir kollox flimkien. F'tal-każ għandi ravjul bl-irkotta u l-ispinaċi. U li ser nagħmlu wkoll issa, stanna ftit ħalli taraw sew.
il-project li ser namlu għandi ftit ir-kotta u kolla uwek. Issa flok ir-kotta tistaw tużaw bexamella. Ġifiri għaraw x-tipreferu. Jena għamil ta' uwek ir-kotta u imħalta ma' bajda biex ta' għad kollox fl-imkien. U nara li il-bajda t-tija dik il-toma. Il-toma tajba. Li ser namlu għan għamlu sa' fil-review. Skużawni, qed naġġel imma ovvjament id-dar meta tkunu ktar rilek soqgħdu għamlu review la pulita. Ġifieri, jiena l-importanti li nurikom il-proċess imbagħad kulħadd jieħu l-ħin tiegħu. Mela, wara li nagħmlu saf review li se nagħmlu ħanżidu l-irkotta. Kif għattilkom flok irkotta tistgħu titfgħu bexamella, però ħanitfgħu l-irkotta jiena. Issa. Tferxuha nimmulaw. Issa, li ser nagħmlu għandi ftit spinaċi friżata wkoll, tistgħu tużaw il-friska ovvjament. Dawn huma affarijiet ukoll li qed nużaw hekk, tistgħu ukollkom fil-friża u forsi tiġi ġurnata ma tkunx taf se sar taqbad is-sajjar, tista' tagħmel platt 50 minuti tista' tgħid b'affarijiet l-istess sib fil-friża tiegħek stess. Mela, wara li nagħmlu daw. Issa. Li ser nagħmlu. Ħanagħtu ftit parmiġġan. Dan importanti li nagħmluh għaliex jagħmel toma tajba. Issa, tistgħu jekk tagħmlu dish font, tistgħu tagħmlu saf ieħor. Jiena ser nurikom il-riċetta l-bażika. So wara da li ser nagħmlu ħanitfgħu is-sos fuq. Ħanagħmlu s-sos fuq qabel immorru għar-riklami ħalli nurikom ġirja. Għalhekk inkun nagħmlu nofs is-sos qabel u nofsa wara biex is-sos jisu ikun bejn is-saffi tagħhom kollha. Wara da, ftit mozzarella fuq. U nispiċċaw ukoll ovvjament bi ftit parmiġġan. Nistgħu nitfgħu wkoll ftit bżarru melħ użaw ukoll, jiġifieri skont il-gost jiena ma użajtx biex nurikom il-metodu. Però ma tsalzaw hekk du u tsalzara u jkunx jonqos għadek innaqra melħ u naqra bżar. Wara da, kemm nitfgħuhom fil-forn u aħna ngħaddu għar-riklami. Narawkom aktar tard. Nilqgħukom lura u kif għattilkom qabel morna r-riklami lestejna din it-tipo tal-lasagna ravju lill-forn u lesta biex nitfgħu fil-forn. Ser intuha forn moderat taħt fuwiex għaliex inkella ir-ravju l-vera huwa friżat so irid jinħal bil-mod il-mod. Li tistgħu tagħmlu wkoll l-ewwel forsi kwarta jew 20 minuta tagħtuha bil-foil biex hu ikollu dik il-cover biex hu jsir aħjar. Però jekk ittuha nhar daqs 200 gradi jew hekk għandu jsir ilkom f'madwar 30-40 minuta. Ok, għalmi ħanaddu. Fidejja. Jena fil-fatt għandi taħlita tal-qara ħamra li sal-estej tawnek lejta kifettilkom fl-imkien mal-kurrat u ftit basal kellu kol sinna tewm u kell koriander il-kosbor frisk li tajta ftit kosbor frisk. Għawnek għandi tlet bajdiet imħabti ma naqa parmiġġan u kifettilkom għankunet nerġan uża l-coconut milk għaliex ovvjament qed nipprova nevita li kemm jista' jkun ma nużax dairy din riċetta allura qed nuża alternativi għall-prodotti magħmulin mid-dairy mill-ħalib. Mill-ħalib tal-baqra fil-verità jiġi. Issa. Hawnhekk kont qed tilkom li l-estejt żewġ tiċriek imidlu kien bi ħarira żgħira biż-żejt illi din it-taħlita qed tmur fihom. Prattikament kull meta nagħmel qed inħallas l-qara ħamra flimkien mal-kurrat u t-tewm u l-kosbor bit-taħlita tal-ħalib tal-kokonat il-bajt il-parmiġġan u issa nibdew nimlew dawn iċ-ċriki. It-tiġiġ la darba jkolli din it-taħlita issa tidħol fil-forn dawn jaħdu li madwar 12 minuta kwarta massimu. Kemm taraw sempliċiment illi ovvjament il-bajt għamel xogħlu u bdew jaqdu. Fil-wiċ ħantihom dik id-daqsxejn coconut flakes biex ovvjament jikkumplimenta il-riċetta li hija bażi ta' coconut milk. Hawnhekk għandi ċriek lesti dak l-ammont ta' bajt li fihom għandu jaqgħad
it-taħlita sewwa. U ħanuża il-coconut flakes, mhux qed nuża il-shredded, il-desiccated, imma huma il-biċċiet il-kbar. U dawk ħajmorru hemm fuq. U dawn it-taħlita titlaq fil-forn ħatibda taqgħod ħalli sal-aħħar tal-programm tkun lesta u nkun nistgħu nservuha flimkien mal-curry. U dawk daħlu fil-forn. Nofs minuta kollox, it-torta li qed tfajnija fil-freezer. Il-karamella issa s-sudat, ovvjament bil-kesħa għadet hawnhekk għand il-ganax u l-ganax ħad mur fuqha. Mela ħajkolli saf ta' ċikkulata u saf ta' karamella b'din it-torta. Importanti li issa din mur fil-friġġ mal-għal kien jista' jkun ħalli jiena nkun nista' inservija fl-aħħar tal-programm ukoll. Però qabel, anzi wara ħan tiegħla. Inti jekk iddaq xejn tagħmel nerġgħu u dik irġa' dieħla fil-freezer. Mela, intom m'hemmx għalfejn taħdmu bil-freezer qed nagħmel hekk jiena biex naġġilha, imma bil-friġġ kun biżejjed tħalluha fil-friġġ toqgħod. Issa, kull ma fadal li nagħmel. Appuntu, qed naġġilha kemm niflaħin. Kull ma fadal li nagħmel, naħseb issa tista' tkompli inti wkoll nieli sa dan it-tant. Ħa nibda naqbad il-biċċiet ta' ġiġ, intellaħħhom minn dan il-ħalib, nibda naqlihom wara li nara tiġi ħadu l-kulur, nżid il-meraq hawnhekk u nħalli jirriduċi. U awtomatikament għandi t-salza tal-coconut flimkien mal-curry li ħan servija mal-qara ħamra. Fidejk amigos. Mela, nafu diġà li minn ftit jorħi bdejk nawh xejn duħħan mhux ħażin. U le qalbek. Ħajkun hawn li ħadd fuq ukoll, jiġri li huwa minnu. Il-Malti għandu hawl. Mela jiena dik it-taħlita li kelli l-ewwel, anzi kont għandi m'għandix taħlita, kont qed naqli dak il-gambli u l-ħut tajjeb daqsxejn ta' basal u tew u ħallejtu pjuttost biċċiet imdaqsin. Ma daw teħilli rajta. Ma dawartux b'xi blender jew hekk. Li għamilt, però ħallattu mal-irkotta. Ħallattu mal-irkotta, tajjeb, entu sew bil-bżar u l-melħ, kellu dik naqra xibt miegħu wkoll, ma tiftakru għamiltlu, u issa qed inpoġġih fuq daddix għaliex kull ma ħanagħmel jiena dan huwa kollox imsajr praktikament. Ma ħandaħlu fil-forn fl-aħħar ħin, tajjeb, fatti meta tnaddih bil-piping bag. Xili jibda jeħel għaliex il-biċċiet ħalejthom pjuttost kbar. Jirxobni iktar jen li meta tkun qed tiklu nsib dik il-biċċa gamblu jew biċċa ħuta. U riżatti kemm servjena. Issa għandih ftit ġobon fuqu ħalli anki jgħin jħodd li daqsxejn kulur sabiħ. U fl-aħħar ħin ħandaħlu ġol l-forn ġo forn oli se tjad fornu grill. Tajjeb ġi pratikament jisħon imma rridu li jieħu dik id-daqsxejn ta' kulur. Hawnhekk għandi il-curry tista' tgħid sar. Ħansidlu ftit ħalib tal-coconut. Għandi wkoll ftit coconut miegħu. U wkoll għandi taġen hawnhekk u ħansajjar ftit taħlita biex inservija fuqhom. Mela, tinsejt hemmhekk. Għandi ftit spring onions. Issa dan jien għamiltu pjuttost pikkant. Tinsew x'tajtu red curry paste, sajtu chili għaliex sieħbi insissa li jkollna spicy curry. Tajjeb, jiġri però jekk tridu wkoll fil-wiċċ imur li ma toqlija żżidu terġu ftit chili. Mela, żejt għaddej hemmhekk. Ħanitfa spring onions. Ħanitfa il-cashew. Nkun għan zijt ukoll. Nerġa' naxxej coconut. Darba nuża bħal sieb il-coconut flakes. Hija ftoqlija tajba. U coconut milkolox bħalli għamiltilhom li. Anħabgħadhom hemmhekk, intihom tsiru kulur. Nispera li tfejtu l-mikrofon. Intihom tsiru kulur u fl-aħħar ħansib li fin. Fuq dak il-qajl li ħaj. Jekk naqbdek li tikkopja r-reċetti ngħid. Għaxe nkun naf jena. Daqsek, eh? Kif kon taf xħan għamel u ma namilx inti? We break the fuse, eh? Nikslu l-fus. Biex kon taf. Pero diskant, għadma ma sajjarna flimkien l-istess kemm ilna nsajru ħdej xulxin, vera? Imma xorta differenti, ni. Anki jekk ittina l-istess ingredienti, vera? Jena li xkulħat l-ħar mill-ħar għandu l-istil tijaw. Ekku, da, għanħalli hawnek
għaddej bil-mod. It-tek-tek l-aħħar tektika, tajjeb. Il-bażar fuq il-kokonat u jiena pratikament nista' ndaħħalek fil-fort u nservi wkoll. Però riklami u taraw kollox lest. Wasalna verament fl-aħħar, però nissigurakom għaw riħa ta' kari taqsam għaw ġew, vera riħa ta' kari fuq. Il-dominat li kellu għandek it-torta vera sabiħa ġon. Imma l-kari. Mux ħalli nxomu għaw. Iġri se riħan għandu u għamma. Ija, mela. Xajdinna, ħabib, xa mintinni? Mela għamilna l-gibanizza, gibanizza hija torta tal-rikotta, tista' tajt, tal-ġobon, mamula bil-filo pastry wkoll. Imbagħad għamilna wkoll ir-rafjul il-forn. Għamilni bil-birkotta, għamilna l-spinaċi u l-mozzarella fil-wiċ. Però se l-isma jenħaj kolli mur fuq il-kari, għalix naħseb u għal-men of the match l-lum il-kari tajjeb. Għemmek jina zajt il-koxox, għamilton fuq dak il-ross, issa jartu pilaf, u fl-axħar tajtu dak id-daqxejta ta' qlija ta' coconut flakes, cashew nuts, koriander, frisk, spring onions. Insomma, għara kari kif imis. Tijaj pikkanti, ninsiex. Umma tumbat mort fuq dak l-starter, jamintu bil-ħut, ta' jibdaw kellu makoni fuq il-velut, emmek tal-ħut, mimli bil-ċerna u bil-gambli ħabib tijaj. Skużi ta', ġifiri tijaj dessert tal-kari. Le, tijaj ma tijaj il-pikkanti, u tijaj kiktar mild, mux jekkem, mux jekkem kiftemin. Jena xorta għamiltu jahra. Ejja. Emmek għand il-kari tijaj, kari differenti minn tanil, pal-mitraw jenu zajt il-sidra, u sajjartu fil-ħalib tal-kokonat. Umma bat mija u flok servejt il-ross tidu dik ix-xaħġa li tafġu t-salza tal-kari magħha u ddeċidejt li nagħmel torti tal-qara ħamra hemmhekk żgħar bil-kurrat u l-kokonat ukoll. U fuq wara xtaqt samta però għadha wisq fraġli għad għandha l-ganax maqdiet sewwa għandna saf karamella fiha u saf ċikkulata b'dik id-daqxejn flakes tal-melħ. Mela prattikament wasalna fl-aħħar ħabib. Interessanti di, eh? Ħad iksaħ dik, mbagħad tkellimni. Mela nħalluha. Ħad iksaħ. Għalada ta' jgħid. Ġimgħa dieħla, ntiblek liġa. Iżma u tinsewx bħal dejjem nħobb infakkarkom il-daw kollha li jkunu tilfu parti mill-programm tista' tilu fil-website dejjem, però tista' wkoll terġu tkunu magħna nhar il-ġimgħa fis-seba' ta' filgħaxija fuq TVM2 terġu taraw mill-bidu sal-aħħar suqgħod ma kien xejn. Ekku. Sarat tant? Ciao ciao. Nilta'w id-dieħla. Ciao ciao. Ciao ciao.